Il-falliment ta' gvern laburista li jaħseb għal dawk li jinsabu bla saqaf fuq rashom komplet toħroġ biċ-ċar minn survey li sar minn Malta Today. Survey li juri kif is-segretarju parlamentari Rodrik Galdes, responsabbli mill-akkomodazzjoni soċjali f'Malta, kiseb l-ar prestazzjoni fost is-segretarji parlamentari laburisti. Bil-gvern laburista li għadu ma lestix appartament wieħed biex iservi bħala akkomodazzjoni soċjali, f'pajjiż dawn mill-inqas 300 jgħixu f'karozza u 27 persuna li qed jgħixu barra fit-triq. Magħhom jiżdiedu mijiet illi jgħixu f'garaxxijiet. Dan apparti l YMCA li tista' toffri saqaf għal 30 persuna ta' kuljum qed ikollhom ukoll 5 talbiet oħra li jispiċċaw jirrifjutaw. Mis-survey ħareġ ukoll fiċ-ċar il-qasma bejn id-deputati Laburisti li qed jimbinaw għat-tmexxija tal-Partit Laburista wara Joseph Muscat, waqt li fuq quddiem wieħed isib lill-Ministru Ian Borge isegwuh kemm il-Ministru Chris Fearn kif ukoll Konrad Mizzi. Konrad Mizzi li huwa l-favorit ta' Kastilja għal pożizzjoni fit-tmexxija tal-partit jidher li l-kampanja interna li qed issir kontra Chris Fearn qed taħdem hekk kif dan igawdi inqas appoġġ minn fost il-Laburisti milli jgawdi Konrad Mizzi. Minkejja dan jekk wieħed jieħu konsiderazzjoni l-fatturi kollha tas-survey, Chris Fearn xorta waħda jibqa' jisboq fil-popolarità lil Magħżul ta' Kastilja.